Bħalissa hemm 34 talba pendenti quddiem il-Fond tal-Kawżi Ġusti b'valur totali ta' miljun u mitejn elf euro imqasma bejn l-2012 u l-2016. Ma dawn iridu jiżdiedu talbiet oħra li kienu ġew aċċettati qabel l-aħħar elezzjoni u li l-ħlasijiet tagħhom jaqbżu 3 miljun euro. Fit-tweġiba parlamentarja għall mistoqsija tad-deputat tal-Gvern Carmelo Abela, il-Ministru għall-Finanzi Kienu qal li l-bilanċ fil-kont tal-Bank tal-Fond tal-Kawżi Ġusti sal-aħħar ta' April li għadda kien ta' 182,500 euro. Fi-snin li għaddew dan il-fond kien fiċ-ċentru ta' bosta kontroversji. Fost oħrajn 3 ijiem qabel l-elezzjoni Ġenerali li għaddiet, 25,000 euro mill-Fond tal-Kawżi Ġusti kienu ingħataw lil Peace Band Club tan-Naxxar. Lokalità li fl-aħħar elezzjoni parti minnu kien jagħmel ma' Twin District li fuq kontest tal-eks Ministru tal-Finanzi Tonio Fenek. Ġurnali lokali fosthom il-Malta Today kienu rrapportaw li fi frar tas-sena li għaddiet l-eks Ministru Tonio Fenek kien laħaq ftehim li permezz tiegħu il-fond kellu jħallas assoċjazzjoni partikolari kważi 500,000 euro sas-sena 2014. Da minkejja li l-fond m'għandux jagħti aktar minn 50,000 euro għal proġett wieħed. Fid-dawl ta' dan kollu l-Ministeru tal-Finanzi talab lill-uffiċju tal-Awditur Ġenerali biex b'mod urġenti jinvestiga l-mod kif kien jopera il-Fond għall-Kawżi Ġusti.